Il-Prim Ministru mexxi Laburista Roberta Bela għalli l-Partit Laburista se joħroġ b'manifest elettorali aktar ambizzjuż minn qatt qabel. Dr. Bela qal dan fl-għeluq tal-Kungress tal-Partit Laburista fejn għalaq ġimgħa ta' diskussjonijiet u konsultazzjonijiet mifruxa fuq diversi setturi illi bdew fawdex il-ħadd li għadda u komplew b'assemblej mad-delegati, workshops u laqgħat mal-imsieħba soċjali u laqdiet volontari. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru ddeskriva l-Kungress bħala wieħed ħajn miftuħ mimli ideat, proposti u diskussjonijiet bis-sem ta' attivisti, membri ġodda u veterani tal-partit. Dr. Bela qal li dan il-moviment jibqa' garanzija ta' ħajja aqwa għal kulħadd. Dr. Bela qal li minkejja l-isfidi li Malta kienet affaċċja sena wara l-oħra, il-Gvern baqa' jħares il-qudiem u jġedded il-politika tiegħu skont iż-żminijiet. Għalli waqt li ħadd ieħor jista' jikkopja l-ħolm, il-Partit Laburista jagħmlu realtà. Komplu gawdu l-ħajja, komplu investu u kabru, għax aħna jiġri x'jiġri se nkunu hemm għalikom kollha. Il-war chest mimli aktar minn qatt qabel. €250 biljon and counting imġemmejn għalikom. Fil-qasam soċjali għalli l-Gvern ser ikompli jżid l-investiment b'attenzjoni partikolari fuq iż-żgħażagħ għalli l-għanu li dawn ikomplu jkunu fost l-aktar Ewropej li avvanzaw fil-ħajja, inkluż b'aktar opportunitajiet sabiex isiru sidin ta' darhom. Dwar il-qasam tal-enerġija, Dr. Bela sostna li l-Gvern ser ikompli jipproteġi lill-familji u n-negozji minn żidiet fil-prezzijiet internazzjonali u li Malta rnexxielha żżomm prezzijiet stabbli minkejja l-kriżijiet globali. Il-Prim Ministru kkritika lill-Oppożizzjoni u qal li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista prova joħloq inċertezza, il-Partit Laburista jagħżel li jagħti serħan il-moħħ u stabilità. Id-diskors kien b'enfasi qawwija fuq il-ġejjieni fejn il-Prim Ministru qal li l-pajjiż irid jibqa' jikteb il-kapitlu li jmiss tal-iżvilupp tiegħu. Semma kif il-prijoritajiet jinkludu sistema edukattiva li tiżviluppa l-ħiliet, aktar appoġġ għall-intrapriżi u ambjent li jħeġġeġ lill-aktar nies jibdew negozju. U qal ukoll li l-identità nazzjonali għandha tkun pedament tal-prosperità ġdida fil-waqt li jindika bidla fl-enfasi tal-investiment b'aktar importanza lil spazju ħodru miftuħa illi skontu għandhom jibdew jisbqu l-investiment fl-infrastruttura. Dr. Bela tem jgħid li dawn id-direzzjonijiet se jissarfu fil-manifest il-ġdid illi qed jitfassal fuq idejat li ħarġu mill-Kungress illi fi kliemu konferma li l-Partit Laburista jibqa' moviment miftuħ u mmexxi min-nies.